L-istorja sinjura u l-ġmiel tal-pajzaġġ Malti spikkaw f'rivista Amerikan Popolari meluf ta' qarrejja mill-Istati Uniti. Dan frott żjara li 3 awturi Amerikani għamlu f'pajjiżna fuq stedina tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Imsejħa The Malta Trio, il-kittieba mhux biss għamlu riklam il-Gżejjer Maltin fir-rivista iżda għanqlu ħsibijiet pożittivi dwar pajjiżna li se jkunu riflessi f'kotba futuri moqrija minn miljuni madwar id-dinja. F'intervista ma' Suspense Magazine, Chris Kuzneski, Boyd Morrison u Graham Brown fissru kif il-kol kienu impressjonati b'dak li Malta kellha x'toffri. Mill-misterji tal-ipoġġew ta' ħalsa flieni għall-istorja glorjuża tal-Port il-Kbir u l-forti li għassuh, il-kittieba tennew li Malta tista' toffri sfond uniku għal kwalunkwe storja. Saħansitra jistaqsu kif pajjiżna qatt ma ntażel mid-diretturi tal-films popolari ta' James Bond. Fuq kollox jisħu kif minn idea vaga Malta llum hija fost l-aktar pajjiżi għal qalbhom u ċertament li se tikkontribwixxi għal pubblikazzjonijiet li ġejjin, mhux biss mill-aspett storiku iżda anke mill-perspettiva soċjali ta' poplu qalbini. Għalkemm Malta tilqa' madwar 2 miljun turist fis-sena huma biss 30,000 li joriġinaw mill-Istati Uniti. Fi kliem 3 kittieba dan in-numru jista' jikber ferm aktar u grazzi għall-inizjattiva tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu dan il-potenzjal beda jiġi sfruttat.